Tul it-tielet kwart tas-sena 2014 il-beħ mill-ħwienet żdied b'1%. Qalet dan statistika tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika li tqabbel il-perjodu mal-istess żmien is-sena ta' qabel. Iż-żieda ta' 1% segwiet żieda ta' 2.5% fit-tieni kwart tal-2014. L-istess statistika turi li s-settur tal-beħ bl-ingrossa, magħruf ukoll bħala wholesale, żdied b'9.9% fit-tielet kwart tas-sena. Dan wara li kien żdied b'4.4% fil-kwart ta' qabel. L-impjiegi kemm fis-settur tal-wholesale kif ukoll tar-retail qed jiżdiedu b'żiediet kontinwi f'dawn l-aħħar 15-il xahar. Barra minn żieda fil-ħaddiema jidher li kien hemm ukoll żieda fl-ammont ta' sigħat li dawn jaħdmu. L-istqarrija maħruġa tnejn tindika li b'mod totali is-settur tas-servizzi ra żieda ta' 3.2% fil-beħ fit-tielet kwart tal-2014. Minn barra ir-retail u l-wholesale kien hemm żiediet fil-beħ ta' vetturi, is-settur turistiku u tal-proprjetà. Fl-istqarrija l-Gvern laqa dawn ir-riżultati li konfermaw ir-riżultat tal-istħarriġ tal-Kummissjoni Ewropea fuq l-ottimiżmu tal-azzjendi f'dan is-settur. Il-Gvern żied jgħid li bil-miżuri li se jittieħdu fix-xhur li ġejjin bħal tnaqqis fil-prezz tal-fuel u dak tal-kontijiet tad-dawl u l-ilma, il-Gvern ser ikompli jgħin lil dan is-settur biex ikabbar aktar il-ġid nazzjonali.